Nsellimlek Prim Ministru, Dr. Lidia Bela. Sellimlek Rachel. Nsellimlek Rachel. Jiena ħanibda b'domanda diretta. Inti qatt stennejt li tkun f'dil pożizzjoni Prim Ministru ta' Malta? L-ewwel darba illi dik il-possibilità ħansejħilha hekk tibda temmen fija li setet kienet realtà, kienet meta sottomettejt il-kandidatura tiegħi għal kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista. Għaliex dak kien kontest illi kulħadd kien jaf li wara min kien se jinħatar mexxej tal-partit kien mbagħad eventwalment se jkun il-Prim Ministru tal-pajjiż. Qabel dik id-data jiena dejjem għamilt ix-xogħol li ġie fdat lili mill-Prim Ministru preċedenti, dejjem għamiltu b'lejaltà b'imħabba lejn il-pajjiż kif għadni nagħmlu sallum għal daqstant din il-kariga bdejt verament nemmel li stajt inkun fiha dakinhar li sottomettejt il-kandidatura tiegħi. U inti Lidja kont lesta l sitwazzjoni? Qatt ma maġinajt li se nkun il-mara tal-Prim Ministru, però dejjem xtaqt li nkun f'xi rwol li nista' nagħmel il-ġid għall-komunità. Meta ddikjara Robert li se jitfa' l-kandidatura tiegħu jiena kont lesta li ngħin fejn jista' u se nkun ta' spalla għalih f'kull mument. Illum ilek il-fuq minn mitjum bħala mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru, mitjum li kienu ċertament ta' sfidi u deċiżjonijiet, però kif jgħidu l-kaptan japprova lilu nnifsu fil-maltemp, u nistgħu ngħidu bħalissa u daqsxejn maltemp għaddejjin daqsxejn mewġa bħalissa. Dawn effetti li għaddejjin minnhom, x'taħseb li ħajkunu l-effetti fil-futur qarib tal-COVID fis-sitwazzjoni li din bħalissa? Il-maltempata li għaddejna minna f'daw l-aħħar ġimgħat kienet waħda kbira. Jekk tħares lejn l-esperjenza politika ta' pajjiżna tara li mit-tieni gwerra dinjija sal-lum qatt pajjiżna m'għandha minn perjodu diffiċli bħalma qed ngħixu bħalissa. Però nemmen illi verament li wara l-maltemp jiġi l-bnazzi u għalkemm kellna ġimgħat ta' diffikultà u rejna kemm aħna pajjiż b'saħħtu kemm konna ippreparati għal dak illi seħħ kemm sallum il-ġurnata nistgħu nitkellmu li ħriġna b'suċċessi minn kull sfida illi kellna u għaldaqstant nemmen ukoll il-ġimgħat li għaddew imaturawna għal ġimgħat u għax-xhur li ġejjin u se noħorġu konvint li se noħorġu ħafna iktar b'saħħitna minn mindu bdejna f'dawn il-ġimgħat diffiċli li għaddejna minnhom. Żgur ma jiġix b'xi manual kif tkumbatti din is-sitwazzjoni. M'għandekx manual għax hija xi ħaġa li qatt mesperjenzajnija li d-dinja kollha qatt mesperjenzata. Jiġifieri kull deċiżjoni li ħadna ġurnata wara ġurnata ikollok diversi deċiżjonijiet kruċjali li tittieħu ta' kuljum trid tagħmilhom bla ma għandek esperjenza passata li tista' tistrieħ fuqha deċiżjonijiet kollha ġodda, kollha ma tafx qed jistennik l-għada, però gburi illi flimkien mal-kabinet, mal-grupp parlamentari kol ħadna deċiżjonijiet li minkejja li ma kenniex manwil fuq xiex nistrieħu, nemmen illi kull deċiżjoni li ħadna kienet fit-tajjeb ħallit riżultati li huma mixtieqa fuq kollox ħarisna s-saħħa tal-poplu Malti u għaw ċif mument daqstant importanti. Lidja, inti żgur m'intix persuna ġdida fix-xena politika, apparti li inti avukat, inti għal diversi snin kont is-segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Kif tħares lejha dik l-esperjenza? Jiena mindu kont żgħira fil-familja konna ta' sikwit nitkellmu fuq il-politika u niddiskutu l-politika. Jiena waħda minn 5 tuliet. Fil-familja dejjem konna ġenituri dejjem inkoraġġewna biex nagħtu semna fil-komunità biex ngħinu lil min forsi kellu aktar bżonn. Imbagħad eventwalment sirt segretarja tal-Partit Laburista propju 10 snin ilu. U dik il-kariga jiva nemmen illi imlietni b'ċerta responsabilità, tatni esperjenza, kelli l-opportunità wkoll li niltaqa' ma' nies illi għalmuni ħafna, kelli l-opportunità wkoll li niltaqa' ma' nies illi stajt ngħinhom u dik timlini b'sodisfazzjon. Meta tieħu snapshot tal-Parlament, tara ħafna iktar irġiel milli nisa. Kemm huwa taħseb importanti l-irwol tal-mara tan-nisa fix-xena politika? Ħafna. Fil-fatt waqt is-snin li għamilt segretarja tal-Partit Laburista kienet waħda mill-main concerns li kellna. Il-mara nafu li meta tiġi fl-università qed ikollna aktar nisa li jispiċċaw l-istudji tagħhom, però mbagħad hemm mument għal xi raġuni jew oħra li qed naraw lin-nisa illi ma jibqgħux jidhru fix-xena kemm
tax-xogħol u anke fix-xena politika. U allura bħala Gvern Laburista ħadna numru ta' miżuri biex għenna lil-mara toħroġ fid-dinja tax-xogħol u nkoraġġejna lil-nisa anke permezz ta' programmi bħal programm LEAD biex tipparteċipa aktar fil-politika. U da ma għamilnieh għaliex jekk tħares lura lejn l-elezzjoni ġenerali anke l-aħħar waħda li għaddit tal-2017, in-numru ta' nisa li għandna fil-Parlament huwa wieħed miżeru. U minkejja li għaddew numru ta' snin, dak il-persentaġġ baqa' ma żdiedx. U allura nemmen li għandna ninkoraġġixxu ħafna aktar nisa biex jersqu l quddiem u jipparteċipaw fid-dinja politika għaliex inti ma jistax ikun li jkollok parlament li jirrappreżenta nofs il-popolazzjoni. Allura nemmen li rridu nkomplu naħdmu ħafna aktar biex lin-nisa ninkoraġġewhom kemm biex joħorġu fid-dinja tax-xogħol u anke fil-ħajja politika. U inti xtaqt insaqsik x'taħseb ftit fuq din is-sitwazzjoni qegħdin fit-2020 bħalissa ġifri Malta vera meta tħares lej il-politiċi hemm ħafna irġiel milli nisa. 70 sena ta' numri konsistentement baxxi fejn jinvolvi l-parteċipazzjoni tan-nisa fil-ħajja politika. Din hija l-aħħar leġislatura però li ħan nesperjenzaw dawn in-numri baxxi għaliex jiena determinat li mill-elezzjoni ġenerali li jmiss ikollna fis-seħħ il-mekkaniżmu tant importanti tant nemmen fih dak il-mekkaniżmu korrettorju li se jkun qed jibbilanċja il-parteċipazzjoni u n-numru ta' politiċi fil-Parlament tagħna biex ikollna bilanċ bejn iż-żewġ sessi. Nemmen li dan se jkun mekkaniżmu temporanju sakemm jinbeda dak li jissejjaħ snowball effect, jiġifieri li ikollna dal-mekkaniżmu li se jintroduċi aktar persuni femminili fil-Parlament tagħna, nemmen illi ġala darba jidħlu aktar numru ta' persuni femminili fil-Parlament. Mbagħad il-poplu se jibda jeleġġi aktar persuni ta' sess femminili mingħajr il-ħtieġa li japplika dan il-mekkaniżmu u min jaf pitada jaf japplika għall-irġiel fejn jkollu jitħaddem dan il-mekkaniżmu korrettorju biex iżid aktar irġiel fil-Parlament biex jibbilanċja n-numru ta' parlamentari li jkollna bejn iż-żewġ sessi fil-Parlament tagħna. Jiena konvint ħafna fl-importanza tal-parteċipazzjoni ta' aktar nisa fil-ħajja pubblika, fil-ħajja politika, f'kull livell tas-soċjetà tagħna għaliex kull darba illi kien hemm in-nisa f'karigi importanti dejjem taw riżultati mill-aqwa. Naħseb Lidja tippuxxa daqsxejn dik l-aġenda wkoll lejk. Ma tantx għandha għalfejn għaliex jiena konvint minn innifsi minn tal-importanza. Dispjaċir li kelli meta ħtarna l-kabinett kien illi ma kienx hemm aktar nisa fil-grupp parlamentari, kieku kien hemm aktar nisa fil-grupp parlamentari kollha kemm huma qegħdin fl-eżekuttiv tal-gvern. Lidja, naħseb kellek ovvjament mill-kampanja sakemm ovvjament Robert ukoll Prim Ministru, issa kellek ħafna okkażjonijiet u miltqajt ma' ħafna nies. Kien hemm xi mument forsi xi storja ħelwa li tiftakar jew xi persuna li baqgħet fil-memorja tiegħek s'issa minn kemm ilek? Mument li nibqa' niftakar mhux fil-mument fil-kampanja, aktar qabel il-kampanja meta ġiet niftakar mara tkellimni, ġiet mar-raġel tagħha u ma' żewġ tfal. Kienet qalt li għandi bżonn lajnuna, qalt li ir-raġel m'għandux xogħol. Qalt li nixtieq tgħinu biex jibda jaħdem, qalt li għandi l-ispejjeż ta' tfal, qalt li forsi l-iskola jitolbuni xi flus biex ikunu jistgħu jmorru outing u ma nkunx nista' nibagħthom. Qedtilha se ngħinek biex ir-raġel isib xogħol. Qedtilha inti qatt ħdimt? Qalt li le, qatt ma ħriġt naħdem jien. Qedtilha titħajjar, toħroġ taħdem, qalt li kieku iva nitħajjar. U dakinhar kontenta biex toħroġ taħdem, ħarġet taħdem, tista' llum il-ġurnata tgħin il-familja finanzjarjament u kull darba niltaqa' magħha din mara tgħidli grazzi għaliex għamilt l-kuraġġ biex noħroġ naħdem u nkun jien ukoll illi qed ngħin il-familja tiegħi. U esperjenzi bħal dawn nibqa' niftakarhom u jimlowni b'sodisfazzjon illi għall-inqas jiena stajt ent anke b'xi ħaġa żgħira lil dak li jkun. U inti kollok tażel l-iktar mument li tspikka s'issa f'dawn l-ewwel ftit xhur tiegħek f'din il-kariga x'ikun? Tażel mument wieħed diffiċli, kienu diversi l-mumenti ta' sodisfazzjon. Għaliex dak huwa sabiħ tal-kariga li għandek mumenti diffiċli fejn tittieħu deċiżjonijiet li tweġġa biex toħodhom taf li se tweġġa l-ħadd ieħor biex toħodhom jew li huma diffiċli anke miegħek innifsek biex tasal għalihom. Imma mbagħad għal dawk il-mumenti jpattu ħafna mumenti sbieħ oħrajn illi tesperjenza fil-kariga. Fost oħrajn f'dawn l-aħħar ġimgħat kienet l-esperjenza u l-laqgħat regolari li jkolli mal-frontliners li qegħdin jgħinu lil pajjiżna biex joħroġ mill-pandemija li ninsabu
fiha bħalissa, dak li jaħdmu fil-qasam mediku, fil-forzi tal-ordni, il-faċilità korrettiva ta' Kordin, diversi. Aħjar ma nsemmix għaliex nibżal inħalli nies barra. U hemm tant u tant mijiet ta' persuni li qegħdin jaħdmu għal pajjiżna f'dan il-mument kruċjali u tara dedikazzjoni li letteralment jinsew il-familja tagħhom u jiddedikaw ruħhom kompletament għal pajjiż. Tara kemm verament għandna pajjiż li għandna xinkunu kburin bil-poplu tagħna, bil-pajjiż, bil-Maltin, bl-Awċin, third country nationals li għandna f'pajjiżna, persuni oħrajn ta' nazzjonalità Ewropea, kulħadd qed jaħdem flimkien għaliex jemmen fil-pajjiż u jemmen illi għada se jkun isbaħ millum, jemmen illi għada se jkun esperjenzi sbieħ u għaldaqstant jiena verament kburi din il-kollettività ta' poplu flimkien ta' kulħadd qed jiġbed ħabel wieħed biex verament noħorġu minn dan il-mument u ngħidu min jafa da pitada numru ta' snin oħra wkoll ngħidu kemm verament konna l-pajjiżna hemmhekk għall-pajjiżna fil-mument illi sejħilna. U l-iktar deċiżjoni diffiċli kellek tieħu s'issa x'kienet? Hemmhekk ukoll diffiċli tindividwalizza deċiżjoni waħda. Kienu diversi deċiżjonijiet ibsin, tista' tgħid ta' kuljum f'din il-kariga ta' kuljum trid tieħu numru ta' deċiżjonijiet li huma ibsin. U għalhekk diffiċli biex tgħid din kienet iktar diffiċli minn oħra, però huma deċiżjonijiet li sakemm inti tkun konvint li qed toħodhom fl-aħjar interess tal-pajjiż, allura mbagħad toħodhom titterfa' l-responsabbiltà, terfa' l-pis tad-deċiżjoni wkoll, imma nemmen ukoll li b'dawk id-deċiżjonijiet ibsin kellna riżultati li kienu sodisfaċenti ħafna għal pajjiżna u għad irid ikollna wkoll aktar deċiżjonijiet li jħallu l-frott mixtieq dejjem għal Malta aħjar, għal għawdex aħjar, għal futur ta' poplu tagħna li jkun dejjem aħjar minn dak li kellna l-bieraħ. Fuq nota differenti, inti qed tmexxi l-pajjiżna, xi tkun l-ewwel ħsieb tiegħek meta tiftaħ għajnejk filgħodu x'tagħmel hekk l-ewwel ħaġa li tagħmel filgħodu xi tkun? Kemm għandi messaġġi pendenti, flaxija nara illi ma jkollix messaġġi xi nwieġeb li jkunu pendenti kif inqum filgħodu 60, 70, 80 dik hija l-average ta' kuljum. Kif irnexxielek tlaħħaq? Nibda wieġeb wieħed kif tleħlisom kollha jerġgħu jibdew diħlin iżjed. Imma dik hija l-ħajja. Jiena persuna li jikkomunikaw ħafna nies miegħi, ġifieri nies illi nafhom miżmien li kont deputat, miżmien li kont backbencher, żmien nies li nafhom minn qabel ma dħalt fil-ħajja politika, minn qabel l-2017, li ta' kuljum jikkomunikaw miegħek anke messaġġi li huma ħfief bonġu għal nofsinhar it-tajjeb kif sejjer, u tuħu pjaċina wieġeb il-kulħadd kull min jibgħat li wieġbu, ma nwieġibx dejjem mill-ewwel, imma dik kif tibda l-ġurnata. U mbagħad naturalment tant ikollok meetings ta' kuljum, deċiżjonijiet li jridu jittieħdu xogħol li jrid isir. Persuna li tieħu kafè pereżempju filgħodu jew breakfast. Mhux filgħodu mal-ġurnata kollha minx ħin nibda filgħodu sa filgħaxija. Però b'mod il-partikolarità ta' din il-kariga hija li tippjana l-ġurnata mod u mal-ġurnata jkollok tibdel il-mod ta' kif ikunu sejri l-affarijiet. Hija xi ħaġa li tesperjenza ta' kuljum. Kultant ngħid m'iniex qed nippjana tajjeb biżżejjed, imma mbagħad tinduna li l-kariga minnha nnifisha trid timprovizza fiha. Jaf ikollok xi ħaġa ppjanata għall-10, fid-9 u nofs inqala xi ħaġa li jkollok taqleb ta' taħt fuq dak li jkollok ippjanat. Xi ħaġa tiġri ta' kuljum, ġifieri invarjabbilment ġrat kemm ili fil-kariga ta' kuljum. Imma mbagħad titgħallem timprovizza, tibdel id-djarju tiegħek, in-nies jifhmu dak li tapprezza li n-nies jifhmu li jkollok tibdel minn ħaġa għall-oħra, imma mbagħad fl-aħħar tal-ġurnata jkollok ukoll dak is-sodisfazzjon li inti tgħid illum ħadna tant deċiżjonijiet, għamilna tant xogħol illi dejjem naturalment tkun sodisfatt dak li tkun għamilt. Issa nsaqsikom ftit domandi personali, intom wara kollox għandkom familja bħal kulħadd. Kif, pereżempju, min jagħmel ix-xirja, min jagħmel l-iktar affarijiet tad-dar, jinnaf kif tqasmu l-affarijiet bejnietkom? Xirja fejn għandu x'jaqsam affarijiet ta' ikel, normalment jħossib Robert. Fejn għandu x'jaqsam affarijiet tad-dar, nħossib jien. Min isajjar pereżempju? Fejn isajjar Robert. Mela min isajjar tajjeb mal-aħjar ġifieri Robert ukoll? Robert, iva. Tajjeb, x'inhu normalment fideh. Inħobb għax hija xi ħaġa li tirrilassani ħafna, tisir jirrilassani anke ġil wara ġurnata twila u l-ġranet dejjem qed ikunu twal ħafna, ġifieri twal li tibda minn filgħodu toħroġ tard bil-lejl. Ma xorta waħda, meta mmur id-dar nieħu pjaċir insajjar, xi ħaġa li tikkalmak, terġa' tistrieħ biha fl-istess ħin. Il-platt li teċċella fih ġifieri x'inhu? Dak kollu li joġob il-Ġorġa, li joġob it-tifla. U tifla issa minn mindu għalqu l-iskejjel, ir-rutina ta' tfal inbidlet u fil-11 ta' bil-lejl u fil-11 nofs ta' bil-lejl ġieli f'nofs il-lejl.
tgħidli li għandha l-ġuħ u jiena nkun deħel norqod u jkolli nerġa' nqum u nibda nsajjar f'nofs il-lejl mhux l-ewwel darba li ġrat. Imma tieħu pjaċir fl-istess waqt li xtoqgħod ħdejja nippreparala xi ħaġa x'tiekol, xi ħaġa jew ħaġin normalment, xi ħaġa ta' malajr fil-verità. Ma jimpressjonani li minkejja li jkun busy u impenjat u rrid jipprepara xi ħaġa, xorta kapaċi jqum jisajjar xi ħaġa mix-xejn malajr u mbagħad ikompli. Jirnexxielek. U bħala, ovvjament issa li jgħat dil-kariga, hemm xi ħaġa li kont tagħmel qabel li timmissja jew jien ma tantx nara persuna artisti ħanajt, ma nafx għalfejn nara happy go lucky u anke You're Up for a Challenge, pereżempju niftakar dak il-moment fejn soqt tal-kemuna, sa ma nafx kienet stanti jew vera soqt inti, imma hemm xi ħaġa li forsi tistħi tagħmilha llum il-ġurnata xi ħadd dil-kariga jew timmissja li tagħmilha ma nafx. Le, mhijiex stant assolutament. Dik anzi waħda mill-iżgħar dajjes laqgħet soqt dajjes ħafna kbar minn hekk. Le, hija xi ħaġa li nħobb nagħmel l-avventuri, nħobbu il-baħar, nħobbu l-avventuri. Minn dejjem hekk nafu, minn dik inżgħar, minn dul tqajt miegħu. Però ma ngħidx li m'iniex mistħi, kien hemm żmien li kont mistħi ħafna. Il-ħajja pubblika tik ħafna konfidenza wkoll. U konfidenza li ġbarta wkoll li akkumulajt tagħmel xogħol fil-qrati. Għaliex bix-xogħol fil-qorti tant iltaqa' ma' nies, tant ikollok esperjenzi, tant taħdem f'realtajiet li kważi ħafna nisa qas jimmaġinawhom. Anke tbatijiet ukoll, jiġifieri jekk issemmi l-qasam tal-familja, min jaħdem fil-liġi tal-familja tara realtajiet tara esperjenzi li diffiċli tapprezzhom jekk ma tkunx għexthom, ma tkunx hemm nies li joħorġu minnhom ukoll l-istess f'qasam ta' ċertu kriminalità. Faċli tikkritika u tgħid nies wettqu kriminalità ma tittara l-background soċjali tagħhom minn fejn ikunu ġejjin xi dbatijiet kellhom f'ħajjithom. Meta tgħix dawn l-esperjenzi mbagħad titgħallem ma tibqax introvert ukoll għaliex tkun rinfaċċjat ċertu realtajiet li mbagħad jimmaturawk ukoll. Però iktar milli happy go lucky, inħobb ngħix ħajja normali u f'dawn l-aħħar 3 xhur bqajt kemm jista' jkun ngħix fil-limitazzjoni tal-ħin li għandna din il-ħajja normali, bqajt insuq fejn nista' insuq jien. Jiġifieri fil-weekend dik hija regola li nżomma l-insuq jien minħabba restrizzjonijiet li għamilna bħal bqija tal-poplu Malti kellna innaqsu l-attivitajiet li kulħadd kien imdorri bihom jekk inti kontx tmur ġim illum ma tistax tagħmilha għaliex hemm regoli li l-ġims huma magħluqin. Il-ħajja dak li ftit ħruġ mal-familja f'restorant l-istess bħalissa qed nesperjenzaw din ir-realtà ġdida, nittama li m'għaddumx, nittama li kemm jista' jkunu mmorru lura n-normalità li konna mdorrijin biha biex ngħixu l-ħajja normali u sempliċi li naħseb kull wieħed u waħda minnha jħobbha. Jien qed nara l-Ġorġa Mejem wara u ħanajdilha tidħol Ġorġa isma' waħda ħdejna. Kif sejra bla skola issa? Nimmissjom sħabi, nimmissja teacher, nimmissja skola. U x'qed tagħmel id-dar? X'qed toqgħod tagħmel issa hekk? Nagħmel online lessons, nagħmel homework. Xorta tistudja mela xorta tagħmel l-iskola. Ma niftux l-iskejjel nerġgħu għalissa. Għax issa dik problema oħra issa biex l-tfal jerġgħu morru l-iskola. Għax issa drajna d-dar u jiena rajtek ukoll ftit tal-jiem ilu tagħmel il-biskits, kont qed tagħmel stajjar fil-kċina mal-mami. Jgħidilha x'konna qed nagħmlu. Konna nagħmlu biskits għal dawk li tlienu fil-coronavirus. Jgħidilha kif għamiltu? Ħalli tipprovahom Rachel ukoll. L-ewwel għamilna l-butir. Għamilna t-sokkor, it-qiegħ, naqa' vanilla, naqa' lumi. Kollha blammenta. Mbagħad nagħmluhom rainbows, nitfgħuhom ġol-oven għal 20 u 25 minutes, u mbagħad nagħmluhom bl-icing. U ġew tajbin? Ħafna. Taf is-sajjar bħal-papà. Mela ħadet mill-papà. Mhux vera. Meta tħarsu hawnhekk il-Ġorġa Mej, x'tixtiequ hekk għal bintkom fejn tidħol l-edukazzjoni u x-xogħol? Forsi x'ħadd tħassirla tikber, x'tixtiequ ħassirla tikber, x'tixtieqi iktar minn kollox. Għal dak li huwa xogħol Ġorġa diġà ddeċidiet. Mela x'tixtieq issir Ġorġa Mej? Vet. Vet? Mela tħobb ħafna l-annimali. Ħafna tħobbhom l-annimali. Nħobb ngħinhom. Fil-fatt jiena rajtek hawnhekk bil-kelb ukoll x'ismu l-kelb? Toffee. Toffee, nice. U inti għażiltu l-isem?
Iva. Li joġobni ħafna. Fejn tidħol Għalek l-edukazzjoni. l-edukazzjoni li hija importanti ħafna nemmen li hija il-bażi ta' kollox, mhux biss l-edukazzjoni formali, l-edukazzjoni li titgħallem minn fuq il-bank tal-iskola, imma wkoll l-edukazzjoni f'sens aktar wiesa l-mod kif iġġib ruħek ma' ħadd ieħor, il-mod li inti tirrispetta lin-nies li tkun dejjem li dak huma kollha parti mill-edukazzjoni formattiva tal-karattru tal-bniedem. U għal daqstant jiena naf ħafna persuni illi m'għandhomx edukazzjoni formali, ġifieri qatt ma marru università, qatt ma kellhom edukazzjoni terzjarja, imma huma fost l-aktar nies edukati illi naf fil-manjieri tajbin illi għandhom fil-mod li jimxu tajjeb ma' ħadd ieħor. U dan huwa l-messaġġ li l-lezzjoni li jien nixtieq ngħaddi lil Georgia kif ukoll li nikkomunika ma' ħafna nies. Il-mod kif inti tirrispetta lil ħadd ieħor dik hija li tiddistingwi lil bniedem li toħroġ it-tajjeb fil-bniedem il-kwalitajiet sbieħ li għandhom in-nies ma' xulxin. F'dal mument iktar komplejt nitgħallem dik il-lezzjoni jiena stess il-mod f'dawn l-aħħar ġimgħat kif il-poplu ġab ruħu r-rispett li jurejna lejn xulxin, is-solidarjetà, il-valuri sbieħ fejn aktar milli taħseb fit-termini tal-jien taħseb fit-termini tal-aħna tas-soċjetà, tal-komunità b'mod ġenerali. U dawn huwa minn dan il-mument partikolari li qed ngħixu bħalissa tant ħareġ tajjeb, tant ħareġ sabiħ mill-poplu tagħna li jiena l-appell tiegħi huwa biex mhux jgħaddi dal-mument u ninsew dak kollu illi esperjenzajna flimkien imma wkoll li dak it-tajjeb kollu li ħareġ f'dawn l-aħħar ġimgħat nibqgħu ngħixuh fix-xhur u fis-snin li ġejjin. U naf li inti Lidja bħala temmen ħafna wkoll fil-playfulness ta' tfal li tħallihom jaraw id-dinja mill-angolu tagħhom. Nemmen ħafna fil-mod kif it-tfal għandhom jilabu ma' xulxin fis-sempliċità tal-ħajja, fl-innoċenza ta' tfal u jiena nipprova nagħmel ħiltik biex kemm jista' jkun ngħaddi ħafna ħin ma' Georgia, insajru flimkien, nilabu flimkien u forsi f'dawn il-ġranet, f'dawn iż-żmien it-tfal qed iqattaw aktar ħin fuq il-computers tagħhom u fuq l-internet u fuq it-televiżjoni. Għanna nemmen li għanna nillimitaw dak il-ħin u forsi nqattaw biex nilabu aktar flimkien u nsibu mod biex nibqgħu aktar attivi ħalli ikonna aktar ħin ta' kwalità ma' tfal tagħna. Issa naqra trick question għalik. X'inhi l-iktar ħaġa li toġbok fil-papa u xi ħaġa li toġbok fil-mama? Il-papa li huwa kind-hearted, caring, he always smiles. Tlet affarijiet għatlien, firissa l-mama tlet affarijiet irid nisma' wkoll. Kind-hearted il-mommi ukoll, u caring ukoll. U tqatta ħafna ħin miegħi. U tgħinni. Dan il-jum għalik l-ewwel jum il-ħaddiem bħala mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru, xi jfisser? Jum li ċelebrajnieh b'mod differenti minn kif tradizzjonalment niċċelebrawh, però bl-istess importanza. Dejjem hemmilna bħala partit fl-importanza tal-ħaddiem, il-ħaddiem li jifforma l-bażi ta' dak li jemmen fih dan il-moviment. L-importanza tal-ħaddiem tal-id, tal-professjonisti, ta' dawk kollha li bix-xogħol tagħhom jagħtu kontribut tant importanti lil pajjiżna. U għal daqstant iva nibqa' nappella għal din l-importanza l-prijorità, anzi illi bħala partit aħna nagħtu lil ħaddiem konvinti mill-importanza tal-valur tax-xogħol, tal-ħidma, mill-valur ta' dawk kollha ħaddiema f'pajjiżna ġejjin mill-liema sfera ġejja tad-dinja tax-xogħol, nibqa' nappella l-importanza li nagħtu lil ħaddiema tagħna għal daqstant dan huwa jum sinonimu mal-ħaddiem mal-importanza tal-ħaddiem fit-tfassil tal-politika tal-Partit Laburista fit-tfassil tal-politika għal pajjiż aħjar li dejjem bħala bażi tiegħu għandu jkollu lil ħaddiem. Fl-aħħar mill-aħħar aħna qegħdin fil-politika biex intejbu il-ħajja tal-ħaddiema tagħna, l-ħaddiem iż-żgħir dak li għandu l-impik modest, il-ħaddiem li għandu impik li huwa fis-setturi diversi li għandna f'pajjiżna. Kull min jaħdem għandu valur u anke min ma jaħdimx ukoll min ma jistax jaħdem, min jixtieq jaħdem u ma jistax jaħdem. Pensjonanti tagħna għal daqstant illum qegħdin niċċelebraw dak il-jum daqstant sabiħ, daqstant għażiż għalina għaliex ifisser il-politika li verament nemmnu fiha bħala partit. Grazzi ħafna ta' din l-intervista. Grazzi lilek. Grazzi lilek.